Il-bank HSBC se jibda jieħu 5 euro lill klijenti tiegħu kemm il-darba dawn ma jiddepożitawx 2300 euro kull 3 xhur. F'email li rawa news mant klijenti tal-bank jintqal li l-bank biddel ħafna mill-operat tiegħu. Dawk il fuq minn 61 sena qed jintalbu jitfgħu fil-kont kurrenti jew ta' tfaddil mill-inqas 1250 euro kull 3 xhur, inkella wkoll jeħlu l-5 euro fix-xahar. Il-bank qal li hemm numru ta' nies li jistgħu jiġu eżentati minn dan il-ħlas bħal fost oħrajn tfal li għandhom kont u li għandhom taħt is-16 sena jew żgħażagħ li qed jistudjaw u għadhom malqux il-25 sena. Fi stqarrija l-Għaqda tal-Konsumaturi ħarġet kontra dawk li sejħet ħlas mitlub bla doċċ mill-bank. L-Għaqda tal-Konsumaturi qalet li dawn iż-żidiet huma parti minn sensiela ta' azzjonijiet biex l-użu tal-banek bil-konsumaturi jibda jsir bil-ħlas. L-Għaqda qalet li interessi li għandu l-banek huma redikoli meta mbagħad huma jużaw il-flus tal-konsumaturi biex iselfu jdaħlu interessi ħafna aktar għolja minn dak li jagħtu lil min jitfa' flusu fil-bank tagħhom. F'kummenti ma' One News il-President tal-Għaqda tal-Konsumaturi Benny Bosch Bonello qal li din hija miżura li tolqot ħażin lil min hu bidħul baxx bħal pensjonanti. Saħaq li jħoss li l-banek għandhom ikollhom ukoll responsabilità soċjali. Ir-reazzjoni tal-Għaqda tal-Konsumaturi hija li hija konfonduta minħabba li din il-miżura se tolqot ħafna lil dawk li huma konsumaturi vulnerabbli. Qal li nistgħu niġu f'sitwazzjoni li minflok il-bank itik l-interessi tal-li tpoġġi flusek għandu se tibda tħallsu tal-li tinqeda mis-servizz bankarju. Illi jekk se nibqgħu sejrin hekk, se niġu illi l-konsumaturi jibdew jiddepożitaw hemmhekk. Il-bank jaqla l-flus u l-konsumaturi xorta jkollhom iħallsu lill-bank għas-servizzi tagħhom. L-Għaqda tal-Konsumaturi fakret li fl-2019 il-bank HSBC jagħmel qligħ qabel it-taxxa ta' 45.3 miljun euro li jirrappreżenta żieda ta' 24% fuq is-sena ta' qabel.